Ħbib tiegħi. Quddiem sala mimlija daqs żbajda fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela għallaq il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista b'indirizz b'saħħtu li fih mhux biss kompla jwassal il-viżjoni li għandu għal Malta, iżda fuq kollox wera kif il-fiduċja f'pajjiżna imnebħa fuq kemm il-partit u l-gvern li jmexxi tassew jemmnu f'Malta. Fil-konferenza ġenerali bit-tema fiduċja f'pajjiżna, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li propju din l-istess fiduċja waslet biex minn sfidi ħloqna opportunitajiet biex Malta baqgħet għada u se tkompli mixja fid-direzzjoni tajba. Il-mexxej Laburista tkellem dwar fejn qed jara l-Partit Laburista għażmien li ġej f'ħidma favur il-familja u ċinu Maltin fejn il-fiduċja il-bażi tal-progress. Iżda żgur inħadnu dak il-valuri, dak il-prinċipji li dan il-pajjiż jeħtieġ biex nibqgħu mixjin il qudiem. Dawk li se jwasslu biex il-pajjiż jibqa' jkun suċċess. In-nies magħna jafu fejn qegħdin. U fuq kollox jafu sew il-Partit Laburista x'jemmen. Għalhekk il-poplu reġa' għażel dawn il-prinċipji f'Marzu li għadda, għażel il-programm tagħna, għażel il-proġett li għandna għal dan il-pajjiż. Iżda, dik l-għażla b'tant fiduċja titfa' fuqna iktar responsabbiltà għaż-żmien li ġej. Il-Prim Ministru saħaq li bħala partit ma nistgħux nistrieħu fuq dak li ksibna iżda rridu naħdmu u nikkonvinċu iżjed. U la darbissa il-mandat huwa wieħed iktar b'saħħtu ifisser li għal kull bieb li ħabbatna fis-snin li għaddew, issa rridu nħabtu tnejn biex niddialogaw ma' iktar persuni. Biex nispjegaw għaliex il-bidla ma tista' tieqaf qatt u trid tkompli. Għaliex xejn ma jista' jittieħed for granted. Fost l-entużjażmu li spikka fis-sala kif tlaqqet l-ewwel konferenza ġenerali annwali fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamruni minn meta faqqat il-pandemija, il-Prim Ministru Roberta Bela rimarka l-ħidma favur il-ġustizzja soċjali biex kulħadd jimxi l qudiem. F'dan il-kuntest semma l-baġġett u l-att ta' miżuri li jgħinu lill-familji. Il-pensjonanti għandhom ikunu jafu kemm reġgħu żdiedu l-pensjonijiet. Il-first time buyers għandhom ikunu jafu xi skemi hemm għalihom. Il-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom għandhom ikunu informati x'benefiċċji se jgawdu minnhom. In-negozji jridu jkunu jafu li moħħhom mistrieħ bi prezzijiet tal-enerġija stabbli biex jistgħu jippjanaw l-investiment tagħhom. Dawk li jridu jinvestu f'enerġija rinnovabbli jridu jkunu jafu xi skemi hemm għalihom. Il-ġenituri għandhom ikunu jafu x'żidiet hemm fiċ-Children's Allowance u dawk li se jgawdu mill-garanzija għat-tfal għandhom ikunu jafu wkoll. Il-Prim Ministru esprima l-ħsibijiet tiegħu dwar kif jara l-fiduċja f'pajjiżna meta jżur postijiet tax-xogħol u jara tkattir tal-investiment. Hawn semma kif fost oħrajn jiltaqa' maż-żgħażagħ li appellalhom biex aktar minn qatt qabel jibqgħu jkunu ambizzjużi għaliex se jsibu partit li joffri tama u soluzzjonijiet u mhux il-qtuħ il-qalb. Futur sabiħ għax għandna fiduċja f'pajjiżna. Fiduċja f'pajjiżna billi ngħinu lin-negozji jinvestu, nieħdu ħsieb l-anzjani tagħna, ngħinu liż-żgħażagħ iwettqu l-ħolm, ma nħallu ebda tifel jew tifla jaqgħu lura u ma nistrieħu qatt fuq dak li ksibna. Għalhekk aħna il-Partit tar-Riformi, aħna l-Partit tal-Ġustizzja Soċjali, aħna l-Partit tal-Aspirazzjoni. Fuq dawn se nibnu futur sabiħ f'Għawdex u Malta tagħna, il-pajjiż li tant inħobbu, il-pajjiż li għandna fiduċja fih.